L-ekonomija ma tistax tibqa' tfittex kif se żżid il-profitt billi tnaqqas il-ħaddiema u tkabbar dejjem aktar in-numru ta' nies esklużi u batuti. Trid timxi fuq l-eżempju ta' dawk is-sidien, industrijalisti, politiċi, imsieħba soċjali u mexxejja fis-soċjetà li jqedu l-ewwel u qabel kollox il-bniedem biex jiżguraw opportunitajiet ta' xogħol dinjitus għal kulħadd. Ejjew nollu leħinna l-kol flimkien u nitolbu li l-ekonomisti jkollhom il-kuraġġ warbu l-ekonomija li teskludi u jarfu jiftħu toroq ġodda. Sepan abrir nuevos caminos.